Minn xogħol fid-dar tiegħu minn kuntrattur bħala pjaċir għal titjira fuq ġett privat biex imur jara it-tim favorit tiegħu l-Arsenal, sa flus li kien jirċievi s-segretarju privat tiegħu. U issa il-każ tal-Arloġġ ta' Malta. Tonio Fenech inħatar Ministru wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008. Fl-2009 huwa aċċetta stedina biex imur jara l-logħba ta' tim favorit tiegħu l-Arsenal fi Spanja. Tonio Fenech kien qal huwa stess li ma ħallas għal dan il-vjaġġ. Fl-istess sena, Charles Magro żvela kif il-kumpanija tiegħu Rainbow Turnkey Projects Limited tqabdet mill-kumpanija JPM Brothers tal-Aħwa Montebello sabiex tagħmel xogħol fid-dar tal-Ministru Fenech. Dan ix-xogħol sar bi pjaċir wara li Tonio Fenech kien wieħed lill-kumpanija JPM Brothers li kien se jgħinhom biex isibu mezz kif ibijaw il-lukanda ġerma f'89. Sallum il-kumpanija ta' Charles Magro baqgħet ma tħallsitx. Każ ieħor ta' rigali jinvolvi l-eks segretarju privat ta' Tonio Fenech. Fil-qorti dan kien ammetta li rċieva donazzjonijiet mingħand il-kuntratturi Montebello biex jużhom għal kampanja tal-Ministru, iżda mbagħad huwa kien biddel il-verżjoni u qal illi il-flus użhom sabiex jintervjeni fuq xi każi mad-Dipartiment tat-Taxxa. U issa l-aħħar rigal illi rċieva Tonio Fenech l-Arloġġ ta' Malta.